Insellmulkom u nilqawkom għall-Infrastructure News ta' din il-ġimgħa. U llum ħanamlu daqsxejn ta' ġabra ta' x'ġara mill-Jannar sal-lum il-ġurnata. Fil-fatt fl-aħħar ta' Jannar li għadda Infrastructure Malta bdiet il-proġett nazzjonali sabiex ikollna toroq residenzjali aħjar f'kull lokalità. Diġà beda x-xogħol f'aktar minn 60 triq minn fost madwar 300 ippjanati li jibdew din is-sena. Fost dawn hemm 30 triq li nfetħu mill-ġdid f'dawn l-aħħar ġimgħat wara li nbnew mill-ġdid. Dawn jinkludu triq il-Marfa, il-Mellieħa, triq il-Luzzu, Sabbor il-Baħar, triq Witomor, San Ġiljan, triq is-Santwarju, Birkirkara, it-triq tal-Ħandaq, f'Ħal-Qormi, triq Filippo Kastanja, il-Gudja, triq il-Qalb ta' Ġesu, Raħal Ġdid, triq Alessandra Bormla, triq ġdida fit-triq l-Arnuq, il-Fgura u oħrajn. Aktar toroq se jkunu lesti dal-waqt. Meta triq tkun qed tinbena mill-ġdid segwu t-tabelli li jindikaw jekk kunx miftuħa l-karozzi jew inkella le. Infrastructure Malta tipprova twettaq ix-xogħol f'fażijiet differenti biex kemm jista' jkun it-toroq jinżammu miftuħin. L-aċċess bil-mixi għad-djar u n-negozji fl-istess toroq jibqa' miftuħ madankollu meta tgħaddu minnhom oqgħodu attenti li żommu bot minn trinek u xogħol ieħor u li ssegwu d-direzzjonijiet indikati bit-tabelli jekk tgħaddu bil-karozza suq u bil-mod. Ix-xogħol f'kull triq jibda minn xhur qabel naraw il-gaffer fit-triq. Infrastructure Malta titkellem mal-Kunsilli Lokali tagħmel ispezzjonijiet u studji u tisma' l-elementi tar-residenti biex tara f'liema toroq l-aktar jeħtieġu li jitranġaw. Titkellem ukoll mal-entitajiet li jkollhom pajpijiet u cables għaddejjin mill-istess toroq bħal dawk tal-ilma, elettriku jew internet biex tara f'liema jeħtieġu jinbidlu. Meta kollox ikun pjanat, Infrastructure Malta tibda billi tħaffer it-trinek biex tibdel dawn is-servizzi skont il-ħtieġa. Imbagħad isir il-bini mill-ġdid jew tiswijiet tal-bankini skont f'liema stat ikunu. Fit-toroq ta' din is-sena qed jitranġaw madwar 140 kilometru ta' bankini, daqs 5 darbiet it-tul ta' Malta. Isiru wkoll testijiet tal-pedamenti ta' kull triq fejn jinstab li huma dgħajfa wisq jingħalqu u jsiru mill-ġdid. B'hekk meta fl-aħħar isir il-wiġġ b'asfalt ġdid ikun jista' jservi aktar fit-tul. U sinjuri daw kienu l-Infrastructure News ta' din il-ġimgħa dejjem eħtlu YouTube, Facebook, Twitter tajjeb ħalli żommu rwieħkom aġġornati. Insellmulkom sinjuri rawkom il-ġimgħa d-dieħla.